VIP date oħra u llum qegħdin The Little Red Door il-Belt u l-VIP date tagħna tal-lum huwa Ron. Kif aħna? Tajjeb, grazzi, tajjeb. Qed nħoss li tissejħa l-VIP għax ma naħsibx li VIP. Forsi għalina biz VIP, sa naraw hija. Għandek l-ewwel darba. Grazzi. Taf ma min id-date illum? Le ma nafx, għandi kurżità kbira. U ġuħ. Għandi ħafna ġuħ daqs kemm għandi kurżità. Ma tlaqna ħanieklu naraw ma min id-date. Tlaqna. U t-tini mistident għana l-lum Clint, kif inti? Jina tajjeb ta' looking forward għallum. Għalla volja ma nafx xinu ġejalija. U ċitat biex tkun taf ma min? Ċitatek. Kurjus. Mandekx idea. Le. Tlaqna naraw ma min? Tlaqna. Għara, x-sorpriza. Għax l-lum wasalt tarti jena. L-lum kom ta' flini, kif inti? Tajjeb. Ma konċa flinti, jien sibġom ħajġibu ġaħat li kitbulom fuq strada reali. Bħala fan. Tipo mux fan. Ma folli. White and black and white. Veru, essetni reali. U jisnazim żewġ staġuni differenti. Tassew, vera. Għaxin Jena nafsad li barra. d-nej abjat. Ma indi. Tizek naqru xan. Jiena ġismi jirreagġiċi mill-ewel. Ux, ma jdum ekk aħmar bat jewle. Lejn, nsir ġifiri, minn April Mejju nibda nsir isni Latin. Ġin nkun għaddej fi triq jgħajtuni Enrique tajna. Tassew. Ma nkunx naf. Jemaw minn għandu problema ta' visa. Jiena, infatti, għandi lenses u ma narax ħafna ġifiri. Jena ta' 16 sena bdejt immur l-ura. Veru? Xala, Għana, għawna, Għax jew bdejt naqra ħafna dak iż-żmien. Sirt intellettuali. Imma Mela joffru lek li kellu x-xorb. Serjeta, da żgur. Kompluta. Thank you, ta' taf li jiena nipreferi nibqa' nilbes il-lenses kuljum jew innuċċali nilbsu d-dar milli nagħmel il-laser għax nibża. Ux. Nibża. L-aħħar li tajna New Year's Eve, le? Iva, New Year's Eve mhux tas-sena li għaddiet ta' qabel. Għamennija flimkien Pjazza San George. lil Claire u lil Terren. Bil-ħax. Kellna two girls. Sa għaddit jena morta u dex. Jiena bqajt il-belt. Kienet sabiħa u kolla. Kont ma' kien. Ija. U ma' Terren u kol. Cheers. Cheers. Konnet najdu. Vera tajjeb. Serjetà assoluta. Le għaw dex ħat pjaċir. U hekk nis inqas minn Pjazza San George, imma ħafna minnhom Awċin u Maltin. Iktar intima, mem, le? Iktar intima. Tkun waħdek fis-sens fuq l-stage. Imma mill biċċa marajn ukoll bħala DJ. Żgur, ok, għandek il-libertà. Għandek il-libertà, ma tkunx fuq television. Għallura totali għall-udjenza. Insomma, jkollok ftit affarijiet biex tqassamhom l-udjenza timliha malajr. Fan. Imma konna nagħmlu tal-MFA. Tal-futbol. Meta kienu kien hemm in-nazzjonal. Kienet dik, kienet tajba. U għamilna aħna naħseb partiti storiċi. Perjodu kbir. Malta Ingilterra, Malta Italja. Jien naħseb l-aħħar waħda li għamilċi Malta Ingilterra u tajt qalbi għax kontet xi isem ħażin ta' xi plejer popolari għax kif taf jien ma nsegwix futbol. Ma segwix futbol. Ma segwix, mhux ma nifhimx għax il-kelma tifhimx. Ma nsegwix, ma nafx xara. Kon nilab ta' meta kon żgħir. Imma mbagħad. Ma konna neħdu gost dawn. Imma mbagħad meta edda l-isem vera popolari u għettu ħażin, insomma, il-pronunciation ma kienx tajba. Kienu bbujaw li naqada. Mux għax ħattalija ta' immet jek minix tajja pal bil-ħagġa, ma namelix. Imma konna naħdu gosta xek, xek konna għadu najdu kelma. Waqt il-logħa. Xaħalsu sew, Ma nafx il-bidlux issa. Dak il-ħin kollu għal-ċurċata mux wert. Vera, għandek. Tattax. Uġili, kon hemm il-bar. Spiċċa minn taħtu. Ma nafx jek bidlu biex issa. Jamluma. Jamluma. Isma, dana għalu li l-niswajpjaw, jiġu ritratti u skont il-ritratt irridu ngħidu xi ħaġa, strada reali. Hemm vleġġa lejk u vleġġa lejja. Ġifieri nibdew ibdint. Ana ħanda. Ma naħseb li naħseb il-din. Ara. Sorpriża? Taf li jiena ma tejprovu jagħmlu li sorpriża, insomma jaħdmux. Għax isni ninduna dejjem. Tħossa. Nħoss, ma mhux għax għandi sixth sense ta'. Woman's gut feeling jistgħu jgħidulha. Hekk jgħidulha dik. Kun gut feeling jew sixth sense. Diġà għandi l-vuċi ta' mara. Ġifieri jkun il-gut feeling ta' mara mhux ħaġa kbira. Isma, kompli, għax inti tħobb iktar tidħol fil-vettar. Jiena toġobni l-fatt li skont x'tip ta' sorpriża fil-verità, l-fatt li
jinnaf tattili għajnejja u jinnaf tiġib xi ħaġa interessanti ma ddejaqnix fil-verità. Le, kija, sorprendu. Imma sorpriżi fuq ix-xogħol. Jiġifieri dawk in-naqata l-iktar telefonati li jdejquni b'sorpriża jien ikunu xi l-ġimgħa war nofsinhar biex tgħid iżek għalaqt il-ġimgħa. Normalment eżempju dik it-telefonata tal-ġimgħa war nofsinhar biex ifottulek il-weekend. Dawk l-iktar li noħobos bihom jien. Pereżempju xi ħadd li ma jistax jaħdem fil-weekend. Jew affarijiet oħra li tkun ilek taħdem fuqhom fuq ix-xogħol u f'daqqa waħda tal nizlin. Imma jgħidu ġifieri di tattika għal min ikun irid jgħaddi aħbar morra lil xi ħadd. Jgħidu li Friday afternoon huwa l-aħjar ħin għax dak li jkun għajjin biex tagħti aħbar tajba jew ħażina. Le, ħażina, xi aħbar tqila. Pereżempju naf għandek xi ħaġa mhux ħadd lestija u suppost lestejta jgħidulek l-aħjar ħin għax dak li jkun għajjin wara ġimgħa saħ ma jkollux aptit u faċli jgħidlek u iva issa mela fil-weekend. Għax jekk iċċempel tnejn filgħodu ikunu ferruċjati. L-isbaħ sorpriża li qatt ħadd Ron. Tiftakar xi waħda jew? Asnaf, ma tfajtni darem għal-ħaj. Sorpriża. Li darba niftakar. Di kienet vera tajba. Kont nippreżenta programm jismu Pure. Niftakrek. U jiena ħwejjeġ wek ma tantxina organizzat, ngħid il-verità ġifieri x'ħan inbest fil-programm. U niftakar darba kont tard biex immur għal-recording illi kien jinkludi udjenza u niftakar kellna soru. X'kellek soru? Kien hemm għax kien programm ta' jum l-om, kellna soru, kellna lil Mirjam Dalli guest. U ħaniġi għalija għattilet guest. Jina tlaqt l-studio u realizzajt illi ma kellix omos miħaj, kelli sud biz, blaqmis. U ċempilt malaj il-mama għattilħobba xin teġib l-omos issa. U ħajibda l-program u ma kelmitni, ma bdix tirrispondi. U beda l-program u l-bis t-shirt li kelli u ġlek ma jaqtaw xej, ġivir kiku għabdu l-Fashion Police, kienu jarrestawni. U minn nofs il-nis, minn nofs il-nis, daħlet il-mama bil-omos, ġiviri u ma warajja f'tema wahda li vera għabduni fuq seq wahda. U rekordjaw għali? Kienet parti mill-program, it-tiret għes kienet il-mama f'da rigward, ma konċi nafin. Ġiviri għara kien ġitom tajba li l-ammu koll. Ġiviri għamlu għadak il-ħin, fil-sens li għajmi ma kienux pjanaw għala ħassi. Le, kienu pjanaw li tiġi l-mama. Eżat, ma kienux pjanaw tal-omos. Tal-omos, ġit pellet, samma. Sorpriza di. Ija, dik nistakara. Vera, l-sens. U vera konten ħalat. Għaxa tarana, et inċemper ma t-rispondinix, taħt rridu nibdew. Ema insomma. Insomma, jena s-sorpriz li joġbuni jek xilejla romantika toġobni xie sorpriz. Vera? Issa nħalli fidej l-immaginazzjoni. Lepjeni. Imma le, rrit nismaħ. Imma kif jisu jissorprendu romantikament? Jenna. Ħana bil-lek, ta' aktar. Iktar, u leba għale bizzejiet. Ma la edinaw. Jew din kella tiġi jitferra. Fil-gas it-fawlura, ta' Cheers mill-ġdid. Cheers mill-ġdid. Nazdravi. Dik blima lingwaj, bil-russu. Xkoħa nejdu? Konta tajgli ta' sorpriza. Għana mora l-oħra. Rejt, mela ħanda għadek. Il-radio. Mela, Klintu għal-guru tal-radio. U hija guru. Mela, jiena kelli 14 sena meta bdejt fuq radio. 14 sena? Naħseb, meta kelli 14. Kont bdejt, fil-sens konna għamilna naqa training. Illum kifet li għandi 41 għala 42. Unba bdejt inxandar program bil-lejl. Ix kien da? Bej s-satej. Oh my god. How nice, brava, brava. Tiddu-rubina li t-reddor, ħafna. U sakemm Clint u Ron qed jiddiskutu naqra, ħanfehmkom kif inhi l-logħba tagħna. Għandhom l-iskrin u tajnihom stampi fuq xiex nixtiequhom li jiddiskutu. Ħankomplu naraw x'qed jgħidu. X'derlek, għandna l-għażla. Serjetà. Serjetà. Ġifieri għawu dawn. Ħnaqbad minn kontat. Qbad naqra. Għanna ħilek dan għax ma irrid qiegħed jarak ikollu il-view kollha. Il-view koll, igawdi kompletament. Tajjeb, di kollok igawdi b'mod viżiv sewa. Viżiv.
attent, il-bezzan inqada. Kif dibda? Ħanibdilek nafu Radio, konta tajli ta' Jiena kelli 14 sena ta' bdejt nitħarreġ ftit, u bad bdejna program bej issa tejta fil-ħodu l-4 ta' fil-ħodu kien missib tal-ħadd. Ija, dak training kien. Imma l-ewwel darba li dħalt ġo l-istazzjon ta' radio li jiena by the way pajt li għali, ili minn dak iż-żmien dejjem għall-istess stazzjon. Vera, sissa tittajt. Kontet, et xi darba l-ewwel ġurnata li dħalt, ed dal-istazzjon, irrid imexxih xi darba jien. Maħdof, determinazzjoni. U l-lum imexxu għal-radio. Sili ili 11 sena prattikament. Mamma mija. Parti mill-xogħol. Ilek tmexxi 11 sena? 11. Niftakrek tajlin, konoxxu roba tal-futbol. Meta li. Insomma, apparti dan kollu, ir-radio joġobni ħafna għaliex baqa medium effettiv, ġifiri, u hemm ħafna nies isegwuh. Huwa xi ħaġa li huwa relatat ma' ħafna mużika, għaliex jiena eżempju l-istazzjon ma nismax il-one biss, eżempju, nisma' ħafna stazzjonijiet oħra, stazzjonijiet barranin, imma anke Maltin jogħġbuna ħafna meta jkolli abtit nisma' ċerta mużika, nisma' stazzjon partikolari u nqelleb biex nara x'inhu għaddej fil-kompetizzjoni. Ġieli kont nisma' lilek ukoll, inta għadek ix-xanda r-radju. Jiena. Ftakar kont tagħmel breakfast show. Ma' Karlo u ma' Dorien, għadni. Għadek Magic. Għadni Magic. Imma qed iddeċidejt biftejjin illi nagħmel sija biss, nibda nidħol sija biss. Min xi sarxin? Nidħol mit-8 u nofs għad-9 u nofs, u ġieli nidħol fit-8. U ġieli konektar ta' imma nipprova suppass fit-8 u nofs ġieli biftejn. U mnalla ta' għax jiena oriġinarjament kont klabtom qed idurina waħdu. Kont klabtom li nieqaf u mnalla ma waqafx. Għax jgħidu mbagħad biex terġa' tibda. Vera, jien m'għadniex inxandar, fil-verità. Waqaft nagħmel programmi, fis-sens nagħmel xi programm naf meta ma jidħol xi ħadd, kollha ħafna ta' replacements ikonna. Aħna x'illum kulħadd biżi minn isifer minn. Imma dejjem insib b'xi mod. Imma ġieli ninqabad li ngħid m'hemm ħadd u ħanidħol waħda, jew ikun hemm xi okkażjoni speċjali. Ngħid ħanidħol nagħmel ma biex ma naqtax. Ma ovvjament bajt attiv minħabba l-fatt li tagħmel training tan-nies, nagħmel ħafna airchecks, ġifieri niltaqa' ma' dak li jkun one-to-one, nisimgħu l-programm, noqgħod naqlalhom. Allura hemm differenza bejn li inti tismgħu taqlalhom u tipprova tirranġa fil-verità u tagħmel programm inti. Imma jiena naħseb illum wara 11-il sena qiegħed kważi kif xtaqtu jiena għax inti biex tagħmel proġett ma tistax tibdel kollox f'sentej tlieta u mbagħad stazzjon politiku jekk iċċaqlaq xi ħadd tibda tara t-telefon idoq tagħmel għaf kif fimtni. Imma baxar snin ikollok naqa' strateġija u naqa' will tasal. Jien ir-radju vera nħobbu, veru, anke nagħmel ħafna television u meta kont iżgħar għax għadni żgħir. Xekk. Vera għadna żgħar. Vera, kont isma' ħafna l-wan, għax il-papa ħin kollu jisma' dak iż-żmien kien Super One u mbagħad sar One. U fil-karozza nisma' il-Super One u anke fil-garax kien joqgħod tisma' ħin kollu. Ħanamilek dik tal-inbit ta' Jekk jogħġbok, Jiġifieri l-ewwel influenzi tar-radju li kelli, l-ewwel radju li smajt kien dak iż-żmien Super One. Jiena meta xandart jien dort ftit mhux ħażin. Vera, dan dort. Dort. Ma sabiħ li dduta. Alla volja naħseb illi per eżempju hemm stazzjonijiet ta' radju illi huma għal kemm għal DJs u kemm għal udjenza li jaftit iżgħar u hemm oħrajn illi jituk kollox. Jien nemmen li mhux radju għal ċerta età partikolari. Jien naf jien eżempju jekk għandi persuna li għandu 18 sena, jew 20 sena, jekk ħajqgħod idoq mużika tal-80s u tan-90s. I mean, barra mid-dinja tiegħek. Għaxek, jekk int għandek l-età u tħobb dik il-mużika, jiena meta nkun fuq ir-radju inħobb indoq il-mużika li naf li toġob lili imma lill-mainstream ukoll. Mbagħad jiddependi x'ħin tkun qed ixxandar. Imma fuq ir-radju insomma nista' ngħid ħafna, imma ir-radju baqa' b'saħħtu in ġenerali qed nitkellem ta' u baqa' sabiħ u nemmen li għandu futur sabiħ ukoll minkejja li llum daħal ħafna l-internet u podcast u ħaġa oħra. Fil-ħodu fuq jiena u sejra x-xogħol, jiena u sejra lura dejjem ir-radju rrid nisma' u d-dar għandi radio 24 hours jagħti anke bil-lejl. Jiena nisma' ħafna Taljani. Qed jagħmlu programm Fiorello bħalissa Viva Rai 2.
kull fil-ħodu ġvir dajk, bl-udjenza, radio live u juruħ fuq televizjon baż kbir. Pero għandi ħolma waħda li għadni ma mintix, l-inċandar bil-lejl, program bil-lejl. Vera, għamela. Xie nofs il-lejl live. Għandawar. Aqleb. Xin trit namillek iktar ta' Mra bizzejt għax niskert. Da xinu? Xinu dak? Dak l-embut ta' drinks, ċaħat li għetiħu drinks. Bil-lembu. Tamel xi differenza ma li kol bil-lembu. Min għamel dan it-trat naħseb illi jaflinna. Konvintissimu. Il-qattra ġiviri jek il-sogġetti kojo. Le, jiena jek ikon ċans li nieħu kwarta u nieħu gost mal-bib tiegħi jew f'kumpanija. Nagħmilha. Illum forsi ftit inqas, tipo ma nix daqshekk. Imma lejk, jkun hemm farka gost nipprova mmur. Jiena nħobb il-ħajja, ħafna. U tajjeb. U xi kultant, illum inqast. Inqast mhux fil-pis, inqast milli nagħmelha. Il-pix, u kolla jider tajjeb. Isma, imma xi kultant ngħid illum mhux ħandum ta' sija u niġi. Dik tkun probably ġeja xi traċedja. Illum m'għandniex nagħmelha, illum ili ma noħroġ waħda night out li ngħid tajba. Anka jiena ħafna snin, imma nittama li ma tiġix xi ġurnata hekk għax peress li inni ma nagħmel ma nafx hekk ikunx niflaħ għalli għalli nagħmel lejl niddiverti pereżempju. Jien li ninkwita l-għada ġieli kont nagħmilha fil-ġurnata tax-xogħol. Eżin ġifieri l-erba' l-ħamis. U l-ħamis titqum għax-xogħol. Li tipo jkollok xi ġurnata meetings u x'naf jien u ma tkunx taf x'in tagħmel. Le. Letteralment, u dwejjaq li jaqbdek. Veru. Dwejjaq li jaqbdek, wiċċek jibda joħirex l-ara, tibda taqaċċajt. Kont għamilta ġifiri fix-xogħol full-time tiegħi. Ġin nafxi skrotet l-estinilu. Kelli mżomma promozzjoni għal naqa kariga naqa serja mżomma u to celebrate taf kif. U l-għada kelli nagħmel speech bl-Ingliż l-udjenza naqa mhux ħażin. U mor tajjeb. U x'mor tajjeb. Għax kun konfidenti. U x'mor tajjeb, tgħix kemm għażat, Alla ħares rajtu recording qed ngħidlek jien. Għalija għażat ġifieri, imma ma tistax tagħmelhom daw l-affarijiet fil-fatt bdew joqogħdu serji n-nies hekk. Imbdejt inħossni tajjeb dak il-ħin. Immet min jaf x'għamiltu. Menti tibda taħseb hekk, għax ikonna l-spotlight effect. Tibda kulħadd taħares lejn. Is-saddiet imma. Infatti għandawar ir-ritratt. Mela. Żgur ma nibqgħux nitkellmu fuqha. Żgur minn għamel daw ir-ritratti jaf minn aħna. Jiena nħobb inżommu l-ħin, nipprova, imma mhux dejjem jirnexxielek. Sfortunatament, u hija xi ħaġa naħseb jiena reali u mhux kritika jew ħaġa oħra, imma Malta saret wisq ippopolata, wisq nies, allura it-traffiku żdied tippjana minn ħafna qabel ma jirnexxilekx, parking saret problema kbira, din hija realtà tal-ħajja. Ġifieri fil-verità, tant għandna affarijiet, is-sinti għandek ix-xogħol tiegħek il-programm, eċetera. Kif jista' jkun tlaħħaq ma' kollox? U aħna għandna problema, naħseb bħali Ron, nafux ngħidu le. Riċentament sirt noqgħod attenti. Ngħidha jien, imma ma tantx nafu ngħidu le. Għaxu isni nitfalli l-nifsi situazzjoni li ma nkunx irrid nitfalli l-nifsi. Allura sirt jekk xi ħadd jiċempili isma' għandna din tinteressak ngħidulhom ħantikom risposta għada jew ftit iktar tard biex nanalizz għax dak li instantanjament u iva nissa għax f'moħħi jgħid mela di tajba tieħu gost tagħmel. Immeħem dan għandna problema serja. Minti dejjem hekk tiġi tasal tard wara. Imma llum hawn kont hawn kont. Allum. Le naħseb però Mhux trid, le? Mhux għax irrid u hija kif idderri lilek innifsek. U kull verza mhux qed ngħid għax qiegħed fuq il-kamera, imma riċentament qed nipprova inkun kemm jista' jkun fil-ħin. U hija kif idderri lilek innifsek. Jiġifieri jekk nixtri nagħmilha għal ġimagħtejn, ngħid nipprova nġiddi dak l-ġimgħat u nibqa' nibni fuq dak is-suċċess dak l-ġimgħat ta' qabel. Ma ġieli ħallejt iġat jistenna u tela hekk tipo, u tela imma. Riċentament. Jitlaqlek. Kelli waħda kbira ħafna. Ġrak li waħda kbira. Kont se nifilm jasqalija Makru. Ma Jackie? Ma Jacqueline? Jacqueline insertat ma kienx hemm dikinhar. Imma konna sejrin nifilmjaw u jiena peress li imdor immur sqallija bl-istess sistema, tajjeb, wasalt li so ftit
3/4 qabel ma jitlaq il-vjaġġ. Għax normalment hekk nasal u dakinhar inserta li talaq ftit qabel. Bil-kru fuq il-mezz ta' trasport u jiena ma tlajtx. U vera kienet dizappunt, vera kien dizappunt. Kemm tħossok ħażin? Isma' ġrat li ħana żewġ ta' malaj. Waħda reċenti fil-ġimgħa l-kbira. Vera x'naqna kull sena mmorru naraw il-play ta' St. James Cavalier aħna. Ta' Carlos. Ta' Carlos. Dis-sena wasalna 10 minuti tard. Ma daħlux. Ma daħħalniex. Mamma mia. Darba għar minn hekk, gravi iktar minn hekk. Fada l-iktar. L-aħħar waħda. Mort nara opening kont mistieden ta' European Capital of Culture. Kienet saret Mons ġo Belgium. Big event. Ma peress li Malta kienet ħassir European Capital of Culture fi 2018, kont mort nara insomma kif ħajt tiġi ċelebrata ġo Mons. U għadha miċ-ċelebrazzjonijiet kienet il-ftuħ uffiċjali fejn ikun hemm il-krem della krem. U jinettu hija la bil-invitu ħaġa oħra nidħolu. 2 minutes. Xej? 2 minutes late. 2 minutes late, jekk mhux minuta u nofs. Out. Ma titħolx. Għax il-baranin għandhom ċertu disċiplina. Aħna forsi għax għandna il-mentalità mediterranja u hija. Mhux ċajta, ta' 2 minutes, ġifieri event li inti tkun qed tipprepara liha. Ħanamel dikjarazzjoni li ħankompli nibni fejn ħallejt fuq il-ħin. Vera. Ma ħandawar dan. Mexxi. Jib, biex ma nżommokx iżda. Da ma konċ nafdi. Ġejt, ha? Mass meetings nimmaġina, le? Mass meetings. Jina naffaxxina ruħi. Kemm il-Maltin għal-kemm naħseb ma nafx, onestament ma nafx kif il-bicċa. Il-ewret inni mammur mass meeting ħafna. U vera nixtieq immur għal-gost. Imma ma nafx, ġifieri il-mass meetings għadhom popolari hekk man nies. Skont li ma mass meetings? Aħna boat, le. Aħna boat prezentajna mass meetings. Ittik esperjenza unika. Ija. Pero kieku kien hemm xi ħaġa u di dejjem għad jekk xi darba jkolli ċans illi jistaqsi li xi ħadd. Le, da huwa soġġett tal-qalbi fil-verità. Jien l-politika ma nħobbix, by the way. Inti kif taf. Jiena Ron qatt ma kellimtu fuq il-politika u naf li qatt xi votajt ma qas interessani. Jiena fan, ġifieri, imma ovvjament insertajt naħdem għandi il-ħsibijiet tiegħi u l-preferenza tiegħi. Naħseb darba tkellimna fuq xi ħaġa politika, mhux essaċ, ma kontetlek int ħad tippreżenta mass meetings dis-sena sort of tal-Partit Nazzjonalista dak iż-żmien għax aħna nitkellmu minn kelli li dak iż-żmien inti kont taħdem ma' stazzjoni imma ieħor. Mara veru. U int kont qed li le, kif konċert determinat. Ma niftakar kont qed nara television smajt leħna qedlek int okej, I mean. Batet li ismani ġara xi ħaġa li tifhimha. Għax ikun hemm ċerta pressure li kollok tagħmilhom anyway. Għax aħna open u fil. Le, ċorta. Ġifieri kien hemm xi ħaġa komplest li kellek. Imma inti saqsejtni għadhomx popolari, jien naħseb jikkreaw ammont ta' fan. Ġifieri naħseb meta tasal l-elezzjoni iva, meta tasal l-elezzjoni ġenerali, inħoss li jkun hemm pjaċir u mbagħad kif toħloq il-kampanja. Eżempju aħna fis-sens l-aħħar elezzjoni marġin nkun partiġan, imma pers li kien hemm misu nofs Covid, nofs hekk ħaġa oħra, allura isna krejna xi ħaġa tipo ta' concert aktar minn li mass meeting, dak li konna minna li konna minna l-MFCC. Inti kienet brillanti, mhux li ħadmet, kienet idea brillanti. Imma l-vibe tal-mass meeting aħna nafu x'ġifieri. Le, ħna looking back. Jiena li nifsi bħala ġej mid-dinja tat-teatru, illi mbagħad awtomatikament resek lej ir-radju jew lej television. U ovvjament il-partiti jaraw il-min se jitfaw fuq qudiem biex imexxi xi ħaġa hekk. U looking back, ngħid li kieku ħsibt forsi aħjar, kienet xi ħaġa li kont nirrifjuta li nagħmel. Vera. Għaliex l-aħħar mill-aħħar dak li nagħmel illum li nibqa' preżentatur jibqa' l dejjem.
l-interess fil-politika tiegħi, ġifieri forsi llum -10. Għamel żmien 0 u forsi ġieli sar 1. Ġifieri mhux li kellix interess politiku illi kien jissupera il-teatru, il-television u li noħloq xi ħaġa. Ġifieri sfortunatament għaw iġġorra miegħek għax aħna ngħixu f'pajjiż fejn hemm l-aħmar u l-blu. U pajjiż żgħir. Ġifieri kieku kelli xi ħadd kellu jistaqsini x'inhi dik il-ħaġa li imissek m'għamilx ngħid illi kont frontliner fejn jidħol spettaklu fuq il-palk f'mass meeting. Ħana id-din, u nasarat metta, jiena il-politika nsegwija ħafna u nemmen b'mod umli li kieku kelli nkun politiku, kont nkun politiku tajjeb. U naf argumenta u naf imma ma noħroġ għall-politika minħabba raġuni li Malta biex tkun tagħmel suċċess fil-politika tittoqgħod taqdil in-nies u mhux sempliċement tkun good leader. Jiena nippreferi li jiena nkun good leader milli noqgħod inkun laqi ta' dak in-nies li qogħdu jħabtu li biex. Għax il-politika sabiħa fil-verità. Politika sabiħa għax fil-verità tibdel il-ħajja tan-nies. Bħal meta inti fil-leadership ta' kumpanija taf tinfluenza il-kumpanija lin-nies, eċetera, eċetera, eċetera. So, fil-verità, jekk tagħmel politika tajba, ġenwina, onesta u li tibdel li inti kull verżjoni tiegħek tipprova tagħmel aħjar kull ġurnata, tagħmel ħafna sens. Imma sfortunatament is-sistema kif inhi u min jipprova joħroġ minnha mhux ħajasal, ili allura nippreferi li nippromuovi l-politiċi u allura nkun fuq il-palk biex nagħti pjaċir. U sa ċertu punt hija il-periferija tal-politika. Ma naħseb qatt ma kelli xi ngħid ma xi ħadd fuq il-politika. Veru di. Jew qatt ma kelli xi ħadd li ġej mill-kamp oppost. Għalina waħda. U għalli sort of weġġajtni u offendejtni jew. Anzi, ninkwita ħafna. Jiena nippreferi xi ħadd. Din ma nafx kif sandaw għax ġijor, sissa ma nafx kif sandaw. Nippreferi xi ħadd. Jgħid li isman jiena ma tinżillix għax għandek vuċi ma naħmilix jew għax id-dejani kif ma nafx kif tpoġġi jdejk. Milli xi ħadd jgħid li għax xi darba inti kont wiċċ fuq palk ta' partit li ma naqbilx miegħu. Għax l-interess tiegħi fil-politika huwa zero, allura iktar u iktar. Però nifhem is-sentimenti ta' kulħadd. Ħanejtu ħadda tal-aħħar fuq din. Għax da vera tajjeb minn għamlu. Minn għamlu, vera. Jiena normalment naħseb fl-aħħar 3 elezzjonijiet kont il-vuċi tal-attivitajiet prinċipali tal-Partit Laburista kull reklam li jkun hemm normalment jisimgħu l-vuċi tiegħi, television u radio n-nies. Imma kien hemm momenti fejn kien hemm affarijiet li ma kontx qed narahom sejrin f'direzzjoni tajba. Kont iddeċidejt li l-vuċi tiegħi ma nużax iktar. Ija, kont waqaft. Ma kontx. Mbagħad xinħassejt, li ħadd ma jafa jien. Xinħassejt li kelli bżonn nerġa' nkompli, rġajt komplejt. Għaliex naħseb jiena minn kelli inti tkun. U responsabilità li, ver. Ija, ta' jiena nemmen li tagħmel xi ħaġa fil-ħajja għax temmen fiha. Mhux għax inti għandek bżonn li taqla l-ħobża ta' kuljum. U jiena għalhekk għażilt il-medja qatt ma żilta li tkun full time f'ħajti, imma dejjem kienet xi ħaġa li nieħu gost nagħmilha u li ngħix naqaħjar biha. Għaliex jekk ikun hemm xi ħaġa li ma naqbilx magħha u m'intix mhix toġobni, mhux ħansibha diffiċli biex nersaq il-boti minnha. U naħseb dik hija prinċipju. U mhux biex ngħidha mhux biex nidersa bih, imma naħseb ma tantx ikollok opportunità li titkellem miegħek quddiem il-kamera u tgħid ċerta affarijiet. Imma l-qudiem la nikber ftit ieħor nidħol iktar fid-dettall tal-affarijiet. Imma għadu mhux il-mument. L-aħħar wieħed. L-ors. Kollha fimthom ritratti, però dan ma nista' nifhmu b'xejn. Ma nafx hekk fuq Bejt nħoss idiota ngħidilek. jista' Nisma' jien vera xrob tesni. Jiena mhux għandu iktar. Fis-sens vera xrob ta' Għax ma rridx ikolli xi ħaġa oħra b'nasal tartarija issa. Hekk kisu ħajġri. Però kważi xrobni kollu dan. Imma jekk ifakkarni fis-safar u jfakkarni f'postijiet illi ma morġ. Ma tantx ħriġt mill-Ewropa sfortunatament jien. Jiena diktar li mort l-Amerki. Imma ma morġ dan naxkux l-Antartika. Jew ma nafx, imkien fejn hemm ħafna kesħa.
Taf li l-Antartika m'għandhomx ħin int. M'għandhom xi. Mela tajjeb għalija nista' mmur ngħixem. Għaxemmen, kull fejn tkun, f'kull pożizzjoni, eżempju, free li tgħid hawnhekk, eżempju CET jew da fejn. Kemm meta Bis-serjetà m'għandhomx ħin. U qed fakkarni. Ċekkjali. Jekk tmur fuq cruise, ħafna darbi ma ssibx arloġġ laqqas. Għax jgħidlek time is not important when you're Which cruising. is true. U kieku kien kelli nagħti pariri l xaħat u pariri l-nifsi. Ngħid nivvjaġġa biss u mmur cruises biss. Għax l-ajruplan impenjattiv ħafna. Vera, tot tistenna. U jien nibża mill-ajruplan, imma sifer xorta, imma cruise għandha il-kumditajiet, mhux qed nagħmel reklam, minix assoċjat ma' l-ebda kumpanija tal-cruises. Ma vera, anke taqbad cruise minn Malta, literalment inżilt il-Valletta Waterfront u bad cruise. U għandek il-kumdita kollha, tifin qabżitlek mort fil-kamra u raħt. Vera. Vera. Ma f'holiday torqodx ta' Le, jett naqit. Għax kull I Ma narqo. Isma ħana l-qubja, l-ors, jek nirdu naħdu ma nafx jek għandu xħajja sempliċi l-ors fil-beta, imma jiena naħseb jiena wasal iż-żmien issa li aħna din nikbru ronle, bizna l-40. Badda nidru tajjeb. Għadna nidru tajjeb. Għadna nidru ta' 25. Li sort of jien vera nixtieq li kollha ħajja aktar sempliċi binqas xogħol u nqas ħsibijiet, le? Dil-ġimgħa kelli 2 weeks ilu kelli diskursata ma' Logdalli ħabib Kamuni. Ħafna. U binna. Kollega tiegħi fuq ir-radio wkoll. Żgur jagħmel tana tnejn. Eżatt. Kollha nafhom l-ismijiet tal-programm. Vera. By the way, jiena għandek il-programm li qed tagħmel bħalissa show. U għet mill-favoriti. Però Serata Ron kien top. Jiena Friday ma tantx noħob noħroġ. So il-programm tiegħek ninserta naraħ. Il-ġimgħa flaxija nsegwu ħafna television. U s-sibt war nofsinhar nħobb insegwina. Dawk u anke ġieli s-sibt flaxija jisom l-iktar jumejn li nara television. Fost il-ġimgħa tantx għandi ċans. Li, Serata Ron naħseb, u najda ġilli għateka minn darba, wieħed mill-proġetti li tani soddisfazzjon bi. Għax kien fi żmien il-Covid. U jider li kien preparat, kien hemm ħafna xogħol fuq. U kellna l-mamudija tan-nar, għaliex dana one fine day irrealizzajna, iżin jien qatt ma sottomettejt programm biex jixxandar il-ġimgħa filgħaxija, qatt. Kienu staqsewni jekk nistax jekk irix nippreżenta programm ta' spettaklu, li kien program differenti u iktar tard wara qalu li dan se jixxandar il-ġimgħa filgħaxija. U wara ftit irrealizzajt li kien hemm ġgant fit-television xarabank illi il-Maltin se jixelu il-ġimgħa filgħaxija mhux se jsibu xarabank u jsibu l-programm tagħna. U l-istress li ġabet magħha dik il-biċċa xogħol. Imma thankfully ħadmet. Isma' ma rridx naqliblek id-diskors, aħna għaddejna minna. Jien niftakar meta konna ġibna lil Joe Tanti li kien mal-Partit Nazzjonalista fuq in-net u fi żmieni fuq ir-radio kont ġibt il-John Bundy. Tgħix kien kun jibatuli, intorraj, intaf x'in tagħmel, l-Aglis taf kif. U jiena kont ngħid kollox jgħaddi, imma niftakru dak il-mument, jien kont insegwih xarabank eżempju. U għall-ewwel konna għadna l-allu għandek ix-xogħol, biċċa xogħol. Imma Serata Ron mbagħad kien vera kien tajjeb ħafna. Kien kleċċur illi naħsbu ma naturali, jiena naħseb illi biex programm ta' television li għandu ħajja ta' 9 xhur jiġi aċċettat min-nies għandu bżonn kleċċur illi fih in-nies għandhom dritt jaqilawlu. U dik il-kritika tan-nies li tagħmlu tid-direzzjoni fejn suppost imur. Infatti niftakar illum min Jannar mbagħad kienet vera mhix iktar komda. Eżatt. Anke l-mistinna kif kontu tagħmluhom. Grazzi. Kien hemm ħafna ħsibijiet. Kemm ħaddos bla ħsieb. Vera, Nintaqgħu ma nabżgħu nintaqgħu waħda. Kalla jrid. Żgur. Niġu għaw fil-każ. Oġobni ħafna l-post. Personalment ħan niġi żgur, imma nagħmlu waħda biex inġeddu l-memorji. Ta' Stradarjali. Grazie Stradarjali. Grazzi. Stradarjali konna mmorru nieħdu pastizzu te qabel nippreżentaw tal-President. Jiena u intu kol. Il-mixja tal-President. Funrun, the President's Funrun. Konna ntaqgħu ma' ġejs. Ciao, ħallejnikom. Cheers.